Ktieb kbir jiżen 36 kilo u fih 850 paġna, The Malta Opus. Ktieb dwar Malta li rrakkonta l-istorja, il-kultura u l-identità tal-pajjiż. Il-pubblikazzjonijiet ta' Opus huma wħud mill-aktar esklusivi fid-dinja, b'edizzjonijiet limitati u ta' livell għoli li jiċċelebraw ikoni, istituzzjonijiet u momenti storiċi fid-dinja tal-kultura, tal-isport u anke tal-arti. Fost ismijiet li ġew rikonoxxuti mill-Opus hemm Pelé, Maradona, Formula 1, Ferrari, Manchester United, Arsenal u Vivienne Westwood fost ħafna oħrajn. Ippropona li jinkiteb Opus dwar Malta Daniel Kuxkiri meta mar biex jixtri ktieb dwar tim tal-futbol. Xtaqt li xi wieħed mill-kotba tagħhom il-collection tal-Manchester United. Innexxieli kalfaw li rekwista li wieħed li huwa CEO ta' Opus last year. Waqt li konti qed nixbor il-ktieb, ippiċċjajtlu biex nagħmlu wieħed fuq Malta. Few weeks later niżel Malta and grazzi għal kull min kien għena, speċjalment il-gvern, we got the ball rolling. Il-professur Victor Grech kien involut fil-biċċa l-kbira tal-kidba, iżda involvew ruhom esperti oħrajn fuq setturi partikolari. Kien hemm artikli li kommissjonjajt minant ħbieb, kollegi, esperti oħra mill-università fuq ċertu soġġetti, pereżempju xi tfisser tkun Malti, li tkun tgħix fil-Mediterran. Għandna interviews ukoll ma' nies li għandhom x'jaqsmu pereżempju high-end restaurants, high-end hotels għaw Malta, fuq AI, Malta fejn sejra, l-ekonomija ta' Malta, għam ukoll pereżempju intervista mal-Prim Ministru, l-speeches tal-President tal-Prim Ministru tal-Ministru Bonnici meta ċelebrajna l-indipendenza u r-Repubblika. Fit-tnedija tal-ktieb, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici iddeskriva The Malta Opus bħala dikjarazzjoni ta' gburija nazzjonali u wirt għal ġenerazzjonijiet futuri.